Minix sorpriż bl-eżitu tal-inkjesta dwar e-grant kliem il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker li mal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Istazzjon Nazzjonali għalli ħares il-qudiem biex ikompli jaħdem mal-Prim Ministru Joseph Muscat. Wara li l-aħbar li e-grant hija gidba ċertifikata ġriet mal-erba' tirjieħ tad-dinja permezz tal-mezzi tax-xandir, komplew jitkellmu wkoll il-politiċi. Kellima li Juncker żidet tgħid li l-President tal-Kummissjoni Ewropea jħares il-qudiem li jkompli jaħdem mal-ħabib tiegħu Joseph Muscat. Il-Partit tas-Soċjalisti Ewropej ukoll tkellem dwar l-inkjesta e-grant u fil-waqt li qal li jilqa' l-inkjesta żied li huwa ta' tħassib u xokkanti li esperti internazzjonali sabu li kienu falsifikati d-dokumenti u l-firem biex sar l-attakk fuq il-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-President tal-Partit Soċjalista Ewropej, Sergej Stanishev, qal dan hu l-mod kif tindirizza akkużi bħal dawn b'mod miftuħ u trasparenti b'rispett sħiħ lejn ir-rule of law. Issa Joseph Muscat u l-gvern tiegħu jistgħu jibqgħu mexjin bir-riformi għal benefiċċju tan-nies ta' Malta, għall-ugwaljanza u l-ġustizzja soċjali. Il-PES tkellmu kif dan kien frame up ċar. Il-PES huwa mħasseb li l-Partit Nazzjonalista Malti ħafuqu dawn l-allegazzjonijiet folots u prova jgħaddi l-pajjiż minn taqlib politiku, żidet tgħid l-istqarrija tal-PES. Kompla jintqal li l-Partit Soċjalista Ewropew jemmen li l-partiti politiċi għandhom jiksbu l-fiduċja tal-votanti billi jipproponu miżuri konkreti li jtejbu l-ħajja taċ-ċittadini u mhux permezz ta' evidenza falsa.